Fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena n-nefqa soċjali żdiedet riżultat ta' żieda qawwija fin-nefqa tal-Gvern fil-pensjonijiet, hekk kif fil-baġit għal din is-sena l-Gvern kien ta' żieda oħra lil pensjonanti ta' €5 fil-ġimgħa. Statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika wriet li n-nefqa fil-pensjonijiet bejn Jannar u Settembru li għadda kienet ta' kważi €33 miljun aktar mill-perjodu tas-sena l-oħra. L-NSO innota żieda fin-numru ta' pensjonanti fl-ewwel 3 kwarti ta' din is-sena, fil-fatt dawn żdiedu b'2280. In-nefqa soċjali tal-Gvern bejn Jannar u Settembru li għadda kienet ta' €843 miljun u 700,000. Dan fisser żieda ta' 3.3% aktar fuq l-ewwel 9 xhur tas-sena l-oħra. L-akbar żieda fin-nefqa kienet fil-benefiċċji kontributorji bħal pensjonijiet, il-bonus li għat il-Gvern u anki il-pensjoni tar-romol. F'dawn l-aħħar żewġ benefiċċji l-Gvern investa €2,400,000 u €4,100,000 aktar rispettivament. Skont l-NSO imbagħad kellek tnaqqis fin-nefqa ta' benefiċċji soċjali marbuta mal-Covid u l-pensjoni tal-invalidità fost oħrajn. Bejn Jannar u Settembru li għadda wkoll żdiedet b'2.8% in-nefqa fil-benefiċċji mhux kontributorji bħal l-allowance għal persuni b'diżabilità u Children's Allowance. In-nefqa fil-benefiċċji mhux kontributorji fl-ewwel 9 xhur tal-2021 laħqet il-€150 miljun u 100,000. L-akbar żieda f'dawn it-tip ta' benefiċċji marret għall-allowance li jieħdu l-persuni b'diżabilità hekk kif din żdiedet b'2 miljun u 300,000. Kien hemm żieda wkoll ta' €1,800,000 fl-għajnuna supplementari u ta' €1,600,000 fiċ-Children's Allowance. Għal dan l-aħħar benefiċċju għal din is-sena, il-Gvern kien żied iċ-Children's Allowance għal familji bidħul baxx u medju fejn familja tipika b'żewġ tfal ħadet żieda massima ta' €140. Dan apparti li twessieħ tal-in-work benefit wassal f'żieda fin-nefqa ta' €600,000. F'dawn l-ewwel 3 kwarti ta' din is-sena 54,870 ruħ gawdew minn pensjoni filwaqt li kellek 43,587 familja li gawdew miċ-Children's Allowance.